Il-Kumittiva hija żifna tradizzjonali li twildet snin ilu fiż-żona magħrufa bħala Nazzarenu fix-Xara. Fil-bidu kienu jisfnu għall-karnival grupp ta' irġiel li nofshom kienu jilbsu ta' nisa. Ma' żmien daħlu jisfnu nisa wkoll. L-ewwel Tewma li ilu jieħu sehem fil-Kumittiva 42 sena jispjega s-sekwenza ta' din iż-żifna. L-ewwel minn fuq il-lemin fuq ix-xelluk. L-ambranzetta, il-mara qudiem, min qabbad żewġ nisa, nagħmlu il-salib, imbagħad immorru għaż-żigarelli biex tinkludi l-parata, il-bixkilla u l-Ingliża. Dawn huma 9 taqsimiet differenti, kollha sfin differenti u kull raġel irid jisfen ma' kull mara li jkun hemm tisnu l-Kumittiva. Element importanti hija l-orkestrina. Kellna l-piaccording, kiterri, tambollini, kellna l-grupp magħna li dejjem imorru nisnu live li hija tradizzjoni propju tal-Kumittiva. Is-Sur Tewma spjega li fl-aħħar snin inħietu wkoll kostumi apposta għaż-żeffiena. L-ewwel kellna wieħed kien tas-satin, però imbagħad biż-żmien dħalna li għadna nagħmlu wieħed tan-newl. Għandna wieħed oriġinali tan-newl li jilbsuh in-nisa. U però sibt il-karnival li provajna nżommu bit-tradizzjoni l-irġiel jilbsu ta' nisa. U n-nisa jilbsu tal-irġiel li bnihom bil-kontra biex nipprovaw nagħmlu bħall-antik. Bilan li l-Kumittiva tibqa' ħajja, l-Għaqda Kumittiva ħadet l-inizjattiva twaqqaf grupp ta' tfal biex jitħarġu u jitalmu ż-żifna u bekk it-tradizzjoni tintered fis-sod. F'dan il-karnival, it-tfal u l-kbar huma impenjati jisfnu l-Kumittiva diversi drabi fosthom f'attività l-anzjani tan-Nazzarenu u r-Rabat. Li hemm il-karnival, l-Għaqda Kumittiva Għawdex tisfen il-Kumittiva f'attivitajiet kulturali madwar Malta u telet ukoll Sqallija u Barċellona.